Malta għandha għadu wieħed ewlieni u b'ħidma kollettiva qed jirnexxielna nelbu l-għadu li huwa l-qatt li issa niżel taħt l-4000. Għal dan il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat waqt programm speċjali li fih ħadu semmi 3 kontestanti għal kariga ta' deputat mexxej tal-Partit Laburista. U dan il-gvern l-isforz ta' kulħadd, settur privat, l-employers, il-trade unions, il-ħaddiema, qed jirnexxilna nelbu lil dak l-għadu kbir, qed jirnexxilna nelbu il-qatt. U qed jirnexxilna nġibu l-aspirazzjoni l-kbira tagħna li hija l-ħolqien tax-xogħol. U aħna dan huwa moviment li huwa moħluq sabiex jipproduċi x-xogħol, sabiex iġib ix-xogħol, ix-xogħol iġib il-ġid, ix-xogħol ikisser il-faqar. Mir-rapport tal-Caritas innota li dan jikkonferma kif l-effett tal-miżuri bħal l-in-work benefits, tapering, l-aċċessibilità tat trasport pubbliku u tnaqqis fl-ispejjeż tal-iskejjel qed iħallu l-frott tagħhom, ma dan kollu xorta fadal xi jsir. Il-rapport tal-Caritas naħduh bis-serjetà ħafna qed jirnexxielna u din juri r-rapport tal-Caritas meta nqabbluh mar-rapport ta' qabel li kien ħareġ ftit ta' snin ilu, naraw kemm familji gawdew mit-traħħis tal-kontijiet tad-dawlu tal-ilma u kemm għala familji mill-periklu tal-faqar. Min-naħa l-oħra għad hemm ixxu pereżempju fuq l-ikel u l-prezz tal-ikel li aħna rridu niffaċċjaw. Iżda dan mhux biżżejjed stqar il-Prim Ministru li żied li fil-ġimgħat li ġejjin irid jibda d-dibattitu fuq il-minimum wage. Li rridu jkollna dibattitu dwar il-minimum wage, dwar kemm bniedem għandu bżonn flus sabiex ikun jista' jgħajjex il-familja tiegħu jew tagħha mod tajjeb biex wasalna f'dan l-istadju li jista' jkollna dan id-dibattitu imma għax kabbarna l-ekonomija, għax ħloqna l-ġid għaliex hawn ix-xogħol. Tenna li trid tkompli l-ħidma fuq is-suċċessi li nkisbu u li nikkoreġu fejn stajna morna aħjar. Fl-aħħar mill-aħħar il-Gvern se jibqa' pożittiv u ma jaqax għal provokazzjonijiet tal-Oppożizzjoni li hija kollox kontra l-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Sal-lum il-stess l-Oppożizzjoni tagħmel ta' kollu li tista' biex tgerreġ dan l-investiment il-kbir fil-pajjiż. Filwaqt li nitkellmu dwar dan is-suċċessi, nammettu li hemm affarijiet fejn nistgħu nagħmlu aħjar, nikkommettu ruħna fuq l-xus tal-ambjent, l-xus tal-governanza. Inkomplu nuru tajjeb li għamilna, nuru dal-gvern li diġà wettaq fil-qasam tal-ambjent, li wettaq fil-qasam tal-governanza, imma li rridu wettqu aktar.